xemxied il-ġmiel ta' wiċċek inti s-sebbaħ il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull firodu l-oħal-sin ja mulejja nisikħaj għalix int tal-ħajja s-sin fik is-seta fik il-ħira jintfawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba. Illum il-ġimgħa 12 ta' Novembru il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Ġosafat Isqof u Martri. Ħanisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. San Ġosafat li kien jismu Ġwan Kunċevitz twieled fi Vladimir l-Ukrajina għal ħabta tas-sena 1580 minn ġenituri ortodossi. Ħaddan il-fidi Kattolika u daħal reliġjuż fl-ordni ta' San Basilju u ħal isem ta' Ġosafat. Ġie ordnat saċerdot u maħtur Isqof ta' Polok. Eda il-Ministeru Apostoliku tiegħu billi ħadem ħafna għall-laqda tal-Knisja. L-Ortodossi ħaduha kontra tiegħu u qatluh Vitebsk waqt li kien qed jagħmel żjara pastorali. Hija opportunità lina żisħuti biex nitolbu bl-interċessjoni dan il-qaddejs għall-laqda fost l-insara kemm hi ħaġa negattiva li dawk kollha li jemmnu li Ġesuwa Alla u s-Salvatur tad-dinja mhumiex maqudejn bħala familja waħda. Nitolbu għall-laqda fost l-insara, mod speċjali fost l-insara Kattoliċi aħna u ħutna l-insara Ortodossi tal-Knejjes tal-Lvant mod partikolari, eżis ħuti. Nitolbu wkoll biex il-mulej jibierek il-Knisja tiegħu b'ħafna rajja għad-disejn, b'ħafna rġiel u nisa għad-disejn li ta' bilħaq iħeġġulna qalbna ħalli nimxu warajh bis-serjetà. Ejjew fi skitt ta' qalbna nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra għal ħtijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejna noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall irwieħ ta' ħutna Tessi Bonnici u l-membri kollha mejtejn tal-familja Bonnici. Nitolbu Anqal mulej fil-Knisja tiegħek l-Ispiritu li bih imlejt lill-Isqof San Ġosafat biex taħħajtu għall-merħla tiegħek u bit-talb tiegħu qawwina bl-istess Spiritu ħalli ma nsibuhiex bitqila li aħna wkoll nagħtu ħajjitna l ħutna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arim il-ktieb tal-erf. Tassew boloħ minn twelidhom dawk kollha li ma għarfux il-Alla u mill-ħwejjeġ tajba li jidhru ma waslux biex jarfu lil dak li hu. Lanqas għarfu minn għamilhom huma u jarawhom bajnejhom. Imbagħad in-nar, ir-riħ, l-arja ħafifa, id-dawra tal-kwiekeb, il-mewġa qawwija, id-dawl tas-sema li jmexxi d-dinja lil dawn ħasbuhom Allat. Jekk ħasbuhom Allat għax taxqu biġmielhom, imisshom jifhmu kemm hu aħjar minnhom is-sit tagħhom.
għax minn ħalaqhom hu il-bidu ta' kull ġmiel. Jekk jistaġbu bil-qawwa u l-ħidma tagħhom, imisshom jindunaw minnhom kemm huwa aqwa dak li jagħmilhom. Għax fil-kobbor u l-ġmiel tal-ħlejja jinaraf bħal fi xbija dak li jagħmilhom. Imma dawn mhumiex ta' min ilumhom wisq, għandhom nejn ħarġu mit-triq it-tajba huma u jfittxu l-Alla bix-xewqa li jsibuh. Ifittxu bir-raqqa l-emejjel tiegħu iżda tħawdu b'dak li raw fihom daqskemm hu sabiħ. Imma lanqas dawn huma ta' min jadirhom. Għax jekk setgħu jarfu daqshekk u jħaddmu moħħhom fuq il-ħolqien, kif ma sabux aktar malajr is-sit tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Is-smawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Is-smawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Is-smawiet ixandru il-glorja ta' Alla, emej li deħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Is-smawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jistemax, ma l-art kollha jasal leħinhom, ma d-dinja kollha jixteret kliemhom. Is-smawiet ixandru il-glorja ta' Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Għawwu qalbkom u werfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem. Kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu. Sa dakinhar li Noè daħal fl-arka, imbagħad ġie d-duluvju u qeridhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot, kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibiju, iħawlu, jibnu. Imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla bagħat xita ta' nar u kubrejt mis-sema u qeridhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bin il-bniedem. F'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u jkollu ħwejġu ġewwa d-dar, iqis li ma jinżilx jaħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, iqis li ma jerġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot. Min ifittex isalva ħajtu jitlifa, iżda min jitlifa isalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl tnejn ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħnu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu: fejn mulej? U weġibhom: fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm l-isqra jinġabru. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb ħafna minn eżisħuti indunajna kemm il-kampanja tagħna tinbidel malajr x'vera minn dak li nxufa tas-sajf, dak il-kulur kannella biex niftehmu, għal kampanja sabiħa li għandna issa. X'meravilja il-ħolqien li tagħna l-mulej u kemm għandna dover li nieħdu ħsiebu dak li qalilna l-ewwel qari tal-lum. Tassew boloħ minn twelidhom dawk kollha li ma għarfux l-Alla mill-ħwejjeġ tajba li jidhru ma waslux biex jarfu lil dak li hu. Ekku eżisħuti, il-ħolqien ixandar il-kobor ta' Alla, u għalhekk għandna bżonn nieħdu ħsiebu. Il-ħolqien Alla tawunna biex niqdew bih, mhux biex imma nisfruttawh, neqirduh
għall-interessi kapriċċi tagħna. Din hija tema importanti ħafna fi żmienna u għalhekk is-salm qedna flimkien is-smewiet ixandru l-glorja ta' Alla. Iva żisħut is-smewiet u l-art ixandru l-glorja ta' Alla. Il-Vanġelu tal-lum eżisħut huwa wieħed minn dawk il-Vanġeli li mal-ewwel daqqatajn mhux faċli tifhmu. Għax Ġesu qed jitkellem fuq 3 affarijiet f'daqqa biex niftehmu jorbothom flimkien. Liema huma dawn it-3 affarijiet? L-ewwel nett il-qerda ta' Ġerusalemm u l-ibliet tagħha fis-sena 70. Ir-Rumani li imxebbejn minn dan il-poplu li kien ilu jirribella kontra tagħhom għal snin kbar, batu armata sħiħa li erdu għal kollox u xekk lill-poplu ta' Iżrael. Erdu għal kollox, xi ħud minnhom ħarbu, imma l-biċċa kbira tagħhom inqatlu jew ġew meħudin fl-eżilju. U xekk, u għalhekk pereżempju dik il-parti f'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u jkollu ħwejġu ġewwa fid-dar, qis li ma jinżilx jaħodhom, Ġesu qed jirreferi għal qerda ta' Ġerusalem. Ġesu jirreferi wkoll għal mewt tagħna ta' kull wieħed u waħda minna li tista' tiġi għall-arrieda. Żewġ nisa jkunu jidħlu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Ġesu jitkellem ukoll fl-aħħar taż-żmien meta jerġa' jiġi bin il-bniedem u hekk ikun il-jum li fih jidher bin il-bniedem. Eżis ħuti, x'rid jgħidilna Ġesu f'kelma waħda? Isru, kunu lesti. Teħduwx for granted u xekk il-fidi tagħkom ġurnata waħda rridu nidru qudiem Alla u nagħtu kont emilna. Ma nafx nirriflettux biżejjed li dak ikun l-iktar mument importanti mhux ta' ħajjitna, qed nifhem ħajjitna fuq din l-art, imma tal-eżistenza tagħna. Eżis ħuti. Alla lilna meta ħalaqna ma ħalaqniex għal 50, 60, 80, 100 sena li ngħixu fuq din l-art. Imma li għandna bidu, Alla tagħna sem mill-eternità tiegħu mhix xajta. Għandna bidu ma nibqgħu għal dejjem miegħu. L-iktar mument importanti fl-eżistenza kollha tagħna hija il-mument tal-mewt tagħna meta nidhru qudiemu u aħna stess naraw il-verità kollha, naraw kemm ħabbna Alla, naraw kemm inqasni aħna u xekk. Dak ikun għalija l-purgatorju jien nemmen, id-batija li tbati jimbatu aħna, meta nindunaw kemm ħabbna Alla u kemm inqasni aħna, kemm konna ngrati, però għal dawk li l-Alla ħabbewh bil-qalb, imbagħad tiġi spontanja li jħaddnuh għal dejjem u jħaddanhom għal dejjem. Dik hija l-ġenna, eżis ħuti. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum ta' li jara kemm għandna ħidmiet x'nagħmlu llum u kuljum ta' ħajjitna. Ma nqisu l-ebda wieħed minnhom iżjed importanti mir-relazzjoni tagħna mal-Alla u r-relazzjoni tagħna flimkien għax wara kollox fuq hekk qed inkunu ġġudikati x'nidhru quddiem Alla. Kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni. Jekk il-fidi tagħna eżis ħuti mhix twassalna biex naraw il-Ġesu fl-oħrajn li żjed f'minu batut, allura xi ħaġa mhix sejra sewwa fil-fidi tagħna. Iktar ma nersqu lejn il-mulej, iktar ma nħobbuh u nħalluh iħobbna, aktar ridu naslu li nħobbu lil xulxejn, li naħfru lil xulxejn, li nagħmlu ħilitna biex ngħinu lil kull minnu fil-bżonn. Nitolbuh bil-qalb il-mulej għalhekk. Nissel f'qalbna dix-xewqa kbira li bħal San Ġosafat u xekk ħajjitna tkun kollha kemm hi mixja li twassalna biex inkunu miegħu għal dejjem. Aħna u nfakru llum is-sagrifiċċju ta' San Ġosafat biex isseħħ l-għaqda tal-insara tal-Lvant fil-Knisja waħda ta' Kristu bil-ħeġġa kollha ta' qalbna nitolbu l-Alla biex fi żmienna isseħħ l-għaqda tal-insara kollha kif u meta jritu. Mulej Ġesu, wara l-aħħar ikla tiegħek mad-dixxiepli tlabt lill-Missier biex daw kollha li għad jemmnu fejk ikunu ħaġa waħda flimkien. Wassal għall-għaqda sħiħa tal-insara kollha fil-Knisja waħda tiegħek nitolbu.
Mulej Ġesu inti rid li l-Knisja tiegħek tkun waħda, anqal lil dawk kollha li jemmnu fejk biex jitolbu iħabirku għal dan ħalli d-dinja kollha temmen lil Missier batek għas-salvazzjoni tad-dinja nitolbu. Mulej Ġesu inti rid li San Ġosafat joffrilek is-sagrifiċċju ta' ħajtu ħasseħ l-għaqda tal-insara tal-Lvant. Fil-Knisja waħda tiegħek għati ħelsien sħiħ minn kull tfixkejl tan-nies tad-dinja lill-Knejjes tal-Lvant biex bla xkiel jersqu għall-laqda sħiħa fil-Knisja waħda tiegħek nitolbu. Mulej Ġesu inti tajt il-premju ta' dejjem lil San Ġosafat għal merti kbar tiegħu u ħabrik tiegħu għall-laqda tal-insara. Għati il-premju ta' dejjem lil qaddejja tiegħek ħutna li għalihom qed noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna kollha li għandhom għal qalbhom laqda sħiħa fil-Knisja tiegħek nitolbu. Mulej Ġesu inti tlabt lill-Missier biex aħna l-koll li nemmnu fejk inkunu ħaġa waħda bejnietna biet minn fostna kull ma jifridna biex ngħixu flimkien f'xirka waħda ta' mħabba nitolbu. Hekk inresqu t-talbit tagħna lil Mulej Żisħutej nitolbuh il-Mulej biet minna mal-tempati li jagħmlu l-ħsara ma jagħtina x-xita li tkun ta' ġita għal-artna. Nitolbu l-Mulej ukoll jaħlisna mill-pandemija, nitolbu l-Mulej jaħlisna minn pandemija għar, il-firda jew il-mibeda ta' bejnietna li għal-għar pandemija li teżisti Żisħuti biex fuq l-eżempju ta' San Ġosafat naħdmu għal-verità u għall-imħabba. Hekk minn hawnhekk Mulej minn dan is-santwarju għażiż nafda fidejn l-om tiegħek Marija talba għall-Żisħutna li jsegwuna permezz tat-televiżjoni jew ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Nixtieq minn qalbi niftakar fl-anzjani, fil-morda, persuni b'diżabilità, dawk kollha li bħalissa jħossu l-bżonn ta' talba speċjali, dawk kollha li bħalissa tħossu t-toqol tas-salib forsi iktar mis-soltu. Biex hekk inħossu l-preżenza ta' Alla fina, li Alla jħobbna, Alla ma jabbandunaniex, li Ommu Marija qiegħda magħna u biex ma nitilfu qatt it-tama, l-fidi falla, il-fiduċja falla. Ejjew fi skiet kemm aħna hawnhekk mis-santwarju, kemm intom il-koll qegħdin issegwu dil-quddiesa, noffru lil Mulej it-talba personali tagħna f'mument qasir ta' skiet. Mulej Ġesu Kristu Ibn Alla l-ħaj, ilqa' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum u għall-merti tal-Isqof San Ġosafat wassal għall-laqda sħiħa fil-Knisja waħda tiegħek lil dawk kollha li jistqarru li inti l-Mulej għall-glorja tal-Alla l-Missier, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u nbit ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-djelja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom
ikun joġob l-Alla l-Missier jista' kollox. U Alla taħnina bla tarf, sewwa bil-barka tiegħek fuq dawn l-offerti u wettaqna fil-fidi tiegħek li San Ġosafat stqarra sa bit-tixrejt ta' demmu bi Kristu sietna. Il-mulej ma'kom, nerfew lubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex San Ġosafat ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalejk bi Kristu siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħħruk fuq l-art u blajda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek osanna fil-għoli tas-smewwiet mbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-farħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali llum nitolbu għall-irbieħ ta' ħutna, Tesi Bonnici u l-familjari kollha mejtejn. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha
li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu l-għaqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħaresni ħajja ta' dejjem. Amen. If to our
sewwa kull bniedem jiftu qalbhom mingħajr biża' fi tgħixin għalhom lill-Kristu. Eżisħuti ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej li bdejna dil-ġurnata bl-Ewkaristija xi grazzja kbira. Inqumu bil-wieqfa llum il-ġimgħa insellmu lil Ġesu msallab għalina billi ngħidu nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nadurawk o Ġesu wimberkuk. Nitolbu. Atina Mulej li din il-mejda tas-sema timlina bl-ispirtu tal-qawwa u s-sliem biex fuq l-eżempju ta' San Ġosafat bil-qalb kollha nagħtu ħajjitna għal ġieħ u l-għaqda tal-Knisja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna ta' Pilu, Tana l-Maltin, għaw f'darek ġejna aħna, għax inti tilqana. Madonna ta' Pilu, qudiemek għarqana, ġejna aħna